Dun Ġorġ twieled fil-belt fl-1880 f'familja ta' disa. Iben Vincenz Preca illi kien fin-negozju u Natalina Ċeravolo illi kienet tgħallem l-iskola. Dun Ġorġ iżda għex il-parti l-kbira ta' ħajtu fil-Ħamrun. Ftit qabel il-miliet tal-1906 laħaq Assis u ftit xhur wara fetaħ fil-Ħamrun l-ewwel ċentru għat-tagħlim tad-dottrina fost iż-żgħażagħ. Fl-ewwel snin għamu il-wiefen sħaħ kontrih u fl-1909 ġie ordnat mill-Kurja biex jagħlaq iċ-ċentri tad-dottrina. Għalkemm dawn reġgħu fetħu ftit wara, kellhom jgħaddu 25 sena sakemm fl-1932 l-Arċisqof Mauro Karwana tal-approvazzjoni tiegħu għas-Soċjetà tal-Mużew, anke jekk qabel kien iddikjara illi sakemm idum isqofu qatt ma kien se japprova. Is-Sur Giglio iqassam il-ħajja ta' Dun Ġorġ fi 3 fażijiet. L-ewwel perjodu kien il-perjodu sakemm sar Assis u beda twaqqif tas-soċjetà dak jiġi qisu sa-31. U mbagħad fit-32 ġiet l-approvazzjoni tas-soċjetà kien perjodu ta' inkwiet, persekuzzjonijiet, entużjażmu internu mbagħad tal-membri tiegħu. Kien Dun Ġorġ fl-aqwa tiegħu meta kellu l-ispirazzjoni qed jipprova jpoġġiha fil-prattika u jsib id-diffikultajiet biex jifhmuh, biex jaċċettaw affarijiet ġodda, biex l-affarijiet ipoġġihom f'idej il-nies lajċi, qed ifhem il-Bibbja f'idej in-nies lajċi, t-tagħlim. Imma mbagħad ġiet l-approvazzjoni tal-Knisja u allura beda perjodu ġdid tas-soċjetà. Isu baqa' sejjer sal-gwerra anke Dun Ġorġ. U mbagħad wara l-gwerra beda perjodu ieħor. Dawk it-tliet taqsimiet li nara. Però Dun Ġorġ dur għalkemm jgħaddi minn fażijiet differenti dejjem huwa l-istess persuna. Min-naħa l-oħra kien bniedem bħalna li bagħti li jkollu sofferenzi tiegħu fil-mart ta' ħutu tal-familja, tifhem? U anke inġurji niftakru jgħid li darba kien waqt il-qudisa, il-qaddis, u waqt li wasal fil-missierna ħafrinna dnubietna bħalma naħfru minuħati għalina, ġeħ f'moħħu persuna li inġurjatu serjament. U il-moħħ jibda jitħasseb, tifhem? U waqaf u ħares lejn l-ostja ikkonsagrata u qallu Ġesu għal-rispett tiegħek naħfirlu. Jiġifieri qisu kien jitkellem ma' Ġesu b'dik il-konfidenza. Speċi bħal meta ngħidu jiena ħanirranġalek ta' rispett ta' missierek jew ta' ħuk, qed tifhem? U Dun Ġorġ għal-rispett ta' Ġesu. Jiġifieri il-kwalitajiet tiegħu, waħda mill-kwalitajiet kien jikol frugali ħafna, ġifieri ma kienx jifittex, kien jgħaddi u money wise l-istess, ġifieri ma assolutament mill-mużewijiet, per eżempju minn għandna qatt ma ħaxej, l-iktar li tela jieħu kafe eswed, qed tifhem b'ħafna zokkor. Kien iħobb ħafna zokkor, naħseb kien iħossu li tieħ l-enerġija. U ħalib qatt, ħalib ma kienx iħobbu. Imma imbagħad il-kwalitajiet, imma bħala bniedem kien bniedem ma kellux bħal meta naraw fis-santi xi poża ta' qaddis jew ta' meta tmur tkellmu bniedem bħal l-oħrajn issib, tifhem? U kemm mhux iktar bniedem, ġifieri jifhem, iħoss, jader, anki fejn hemm il-ħażin u fejn hemm il-midneb. Basta jara li kien hemm il-goodwill għal bi wieħed idur lejn Alla.